Iffirmat il-Memorandum of Understanding bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija Microsoft li ser ikompli jpoġġi lil Malta fil-quċċata fil-qasam tat-teknoloġija u l-innovazzjoni. Il-Memorandum of Understanding ġie ffirmat mis-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri u l-General Manager tal-kumpanija Microsoft, Peggy Antonaku, fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru qal dan il-ftehim ser ikompli jwitti triq għal pajjiżna sabiex ngħixu f'Malta diġitali. Dottor Muscat qal il-ftehim jinkludi tfassil kif ukoll it-twettiq ta' programmi li ser jamalgamaw it-teknoloġija diġitali kemm fil-gvern, fin-negozji kif ukoll fiċ-ċittadini. Qal il-programmi ser joffru l-opportunità li jippromovu startups kif ukoll ser ikunu ta' għajnuna lin-negozji sabiex dawn ikomplu jikbru jinfirxu internazzjonalment. Kevin Xkembri, Senior Accountant Executive ma' Microsoft Malta, qal il-ftehim huwa mifrux fuq diversi oqsma. L-element innovattiv miż-żewġ naħat. Bbażati fuq teknoloġiji kif qed ngħidulhom illum il-ġurnata emerging technologies bħalmija l-blockchain, bħalmija l-artificial intelligence u bħalmija il-big data u f'kollaborazzjoni se nkunu qed naħdmu fuq diversi areas. Partikolarment se nkunu qed nippromovu hawn Malta dak il-programm globali tal-Microsoft li jissejjaħ il-Microsoft for Startups li globalment il-Microsoft qiegħda tinvesti mal-$500 miljun. Bih nemmnu li se nkunu qegħdin insaħħu il-komunità tal-startups u Malta, speċjalment dawk l-startups li jixtiequ jiffukaw il-business tagħhom fuq dawn l-emerging technologies. Fl-istess ħin inkunu qegħdin nimmassimizzaw bil-valur tal-investiment li Microsoft diġà għamlet f'Malta permezz tal-Microsoft Innovation Center. U għażiet jgħid il-kumpanija Microsoft Malta ser taħdem sabiex tpoġġi lil pajjiżna fil-mappa tad-dinja bħala ċentru tal-innovazzjoni. Apparti minn hekk se nkunu qegħdin qed infittxu opportunitajiet ta' pilot projects kemm fil-settur pubbliku kif ukoll fis-settur privat. Preżentament Malta diġà hija klassifikata bħala l-aqwa fl-Ewropa sabiex toffri servizzi diġitali pubbliċi u permezz ta' dan il-Memorandum of Understanding, il-poplu Malti huwa fiċ-ċans li jilħaq il-miri stabbiliti fl-Istrateġija Nazzjonali Diġitali 2014-2020.